Ġiet imnidija skema ġdida li se tipprovdi pjattaforma legali aktar ġusta u tanqas dewmien għat-tiġġiet tax-xnus tal-Gvern, inkluż dawk li kienu ngħataw mill-Knisja u issa ddew għand il-Gvern li skadew jew se jiskadu sal-31 ta' Diċembru 2030. Sal-lum, it-tiġġiet tax-xnus ta' kull tip kien jista' jsir bis-saħħa tal-liġi mill-att dwar l-artijiet tal-Gvern. Dan però jagħti seta' lill-awtorità li tagħżel li ġġedded iċ-ċens jew inkella terġa' tieħu l-pussess tal-proprjetà mingħajr ma jespandi jew jagħti direzzjoni dwar kif l-awtorità tagħżel li ma triq tieħu u wisq inqas fuq liema bażi tieħu din id-deċiżjoni. B'hekk, il-Gvern ħass jeħtieġa li l-awtorità tal-artijiet ikollha direzzjoni aktar ċara u bbażata fuq skema approvata bħala avviż legali. Dan biex ma jkunx hemm lok għal diskriminazzjoni u fl-istess ħin jingħata serħan il-moħħ għal mijiet ta' familji li nibatu b'inċertezza dwar il-futur tal-proprjetà li ilhom igawdu għal ħafna snin. Huwa stmat li hawn minn tal-inqas 1800 proprjetà li huma residenzjali, agrikoli jew kummerċjali li jistgħu jikkwalifikaw għal din l-iskema. Bil-proċess ta' diġitalizzazzjoni tal-arkivju u t-tiġdid tad-data tal-awtorità, din l-istima tista' tiżdied, speċjalment minħabba li l-maġġoranza dawn il-każi jikkonsistu fi proprjetà li għaddiet għand il-Gvern mingħand il-Knisja permezz tal-ftehim tal-1993. B'hekk dawn il-każi se jibqgħu jitfaċċew ma' żmien sakemm il-proċess ta' reġistrazzjoni tal-proprjetà jingħalqu. B'hekk din l-iskema se tipprovdi l-opportunità li jiġu regolarizzati dawn iċ-xnus li skadew jew se jiskadu sal-aħħar tas-sena 2030 u b'hekk jingħataw iċ-xnus b'terminu ta' 50 sena. F'każ ta' xnus agrikoli fejn irtsiset, dawn se jkunu jingħataw rati vantaġġużi ħafna li huma diġà stabbiliti mill-awtorità, filwaqt li xnus skaduti fuq raba jingħataw titolu ta' qbila bir-rati tal-Gvern. Fil-każi ta' konċessjoni mogħtija fuq xi artijiet jew proprjetà oħra, iċ-ċens għandu jkun ikkalkulat bħala 2% tal-valur tas-suq miftuħ għall-użu rikonoxxut u dik is-somma għandha tkun riveduta kull 10 snin bl-10%. Il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri qal li l-Gvern dejjem poġġa fuq quddiem lill-familji, lill-bdiewa u n-negozji. Hekk issa stabbilixxejna wkoll bl-iktar mod trasparenti kif dawk li għandhom xnus li skadew jew issa li ħajskadu intuhom serħan il-moħħ sabiex bekk dan iċ-ċens ikun jista' jerġa' jiġġedded.